Bir-Żebbuġa, Raħal Ġdid u Żebbuġ Għawdex huma r-rebbieħa tal-Kunsilli Lokali taż-Żgħażagħ imtella mill-Aġenzija Żgħażagħ b'lan li ż-żgħażagħ ta' kull lokalità f'Malta u f'Għawdex ikollhom l-opportunità jisfruttaw it-talenti tagħhom u jitalmu jħaddmu l-kreattività tagħhom. B'hekk dawn il-kunsilli lokali issa rċevew fondi speċjali biex ikunu jistgħu wettqu iktar proġetti fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Ir-rebbieħa tħabbru waqt ċerimonja li saret fl-uffiċċju tal-Aġenzija Żgħażagħ f'Santa Venera l-4 filgħaxija. Preżenti għal din l-okkażjoni kien hemm is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, l-Innovazzjoni, iż-Żgħażagħ u l-Isport Stefan Buontempo flimkien mal-koordinatriċi ta' dan il-proġett taż-żgħażagħ Josette Camilleri u l-Viċi President tal-Kunsill Nazzjonali għaż-Żgħażagħ Isabel Camilleri. Il-Kunsilli Lokali taż-Żgħażagħ huwa programm għaż-żgħażagħ li tnieda 5 snin ilu taħt Gvern Nazzjonalista. Matul dan il-perjodu ħadu sehem fih mill-inqas 1100 student. Bil-programm ta' din is-sena jara l-parteċipazzjoni ta' madwar 250 żagħżugħ minn 22 kunsill lokali differenti. Dan qed jagħti aktar opportunitajiet liż-żgħażagħ billi jagħtihom l-għodot meħtieġa biex jagħtu l-kontribut tagħhom fil-komunità li jgħixu fiha, bit-tama li dan itejjeb ukoll is-sehem tagħhom fit-tisħiħ tad-demokrazija ta' Malta. Il-Kunsilli Lokali taż-żgħażagħ jagħti wkoll ħiliet ġodda lill-parteċipanti tiegħu permezz ta' edukazzjoni mhux formali, edukazzjoni li għandha tiswa lil dawn iż-żgħażagħ ta' ġid matul ħajjithom u fid-dinja tax-xogħol.